Margarina السنة 1979 وال31 مارسو نفس الليل والأكبر فسطة لها 13. F'din is-sensiela ta' programmi jien kontem se niltaqgħu ma' numru ta' persuni li 46 sena ilu meta Malta iċċelebrata l-ewwel darba jum il-ħelsien kienu preżenti fil-Birgu. Tlieta huma l-mistiedna fl-episodju tal-lum. Carmel Boxall li f'nofs il-lejl ta' 30 ta' Marzu tal-1979 kien fuq il-monument tal-ħelsien fil-Birgu u ħabidejn il-baħri Ingliż li niżżel il-bandiera Ingliża. John Boxall, il-lum sindku tal-Birgu li jiġi ħu Carmel u li jitkellem dwar kif ħuh intażel biex jieħu sem fiċ-ċerimonja. U George Glanville li fost il-folla preżenti fil-Birgu u li jaqsam magħna it-tifkiriet tiegħu. Nena ġejt kont mażul mill-Prim Ministru ta' dik iż-żmien Domintov biex inħu sem bħala il-ħaddiem Malti. Il-dik tiegħi kienet li hija u tiela il-bandiera Maltija jiġi l-Ingliż ħdejja u nieħdu bidej xulxin bħala turija ta' ħbiberija li kienet teżisti bejn Malta u l-Ingilterra. Aħna konna tlajna kwarta qabel nieħdu postna fuq il-monument minn wara l-monument mhux quddiem in-nies. Naf li l-Ingliż kien għax kien hemm il-bandiera Ingliża fuq l-arblu ħasem għad fejn l-arblu u il-ħaddim ta' d-dokja tal-Fletch Wiereb kien fejn eżatt biex ibidlu l-dak. Naf li f'nofs il-lejl eżatt hija niżla l-bandiera Ingliża u mbagħad telet il-bandiera Maltija u l-Ingliż ġeħdejja. Ġeħdejja biex nuru l-Ingliż kien David Gilchrist minn Devonshire. U mbagħad aħna konna 4 figuri. Konna jiena rappreżentant għal-ħaddiem Malti. Ronald Kawki bil-uniformi tal-Pulizija idoq il-bugle dal-Ingliż u Alfred Wiereb il-ħaddiem tat-tarsna li tella l-bandiera Maltija. Naf jien li jew tela l-bandiera Maltija baħar ta' nies ixejru l-bandiera Maltija u jgħidu Viva Malta, Viva Malta. Naf li anke dikinhar Mintoff kien naħseb jien l-ikbar ġurnata f'ħajtu li kien ferħan. Għax kien tela ħdejna ħadinna bidejna jekk jien ma rridx nitlaq il-widieħ. Kont għadni żagħżugħ dak iż-żmien, naqra ikbar minn hija. Niftakar u li għadni niftakar sewwa meta ġi mażul hija. Kont qiegħed għand it-sija li trabbejna magħha, sija tal-mużew, u ġi ta' traffic waqaf quddiem il-bib u diem għall-erewa ta' traffic u għalla fejnu Carmel Boxall twerwret di. X'ġara bdiet tagħmillu għal sinjura insomma, kont hemmhekk jien qed tista' tgħid lili ta' forsi għetlu għax jett tibza tibza minnek di. Għalli ridu l-ħuk. Għetlu għadu kam kena. Għetlu dak jidur l-emmu u jiġri. Għalli għandu envelope. Għalli u tijulu għallu importanti li jiftħom l-ewel għax għandu importanti. Għetlu ok, serjen. Għetlu daqsek bis, għetlu ma man għala xej. Għalli le, xej. U tela. U dik kienet l-istedina biex imur għall-uniformi dikin għal-Kastilja biex jiġbor l-affarijiet, xirrit jilbes għal dikin mux eħ. U għonek toħroġ mistoqsija li ħatma għatani risposta għalija. Il-għala intażel hija. Veru kien dak iż-żmien hija kienet juħsib dak il-proġett tal-monument, kien għallu kien fdaħ ħanejtek il-mibki Ministru Lorisant. U naturalment imma għaliex intażel hija. Għax Formen qed jħossib dan monument xi ħadd tażlu. U jekk għażlu
għal dik il-ġrajja storika minn tof. Għaliex għażlu. U di mistoqsija li ħadd ma rispondini għaliha. U ħadd jgħidlek, veru, m'għaliex. Għaliex minn tof għażel il-ħijja b'kull jom Ingliż. Kont hemmhekk mill-bidunet ħanejtek minn kmieni fil-għaxija. Biżguri nilħu l-post, mhux hekk mill-birgu, ċelebrazzjoni bħal di. L-istorja tal-birgu se tkompli tissawwar. L-Ingliżi telqim minn hawn, monument, ħija ġie mistieden fuq ikun biex ikun wieħed mill-erba'. Iwa, kienet ġurnata pjuttost xitwija, kesħa mal-temp, kultant ċeta, marħ qawwi. Imma m'għandekx kliem biex tiddiskrivija. Dak kollu u triq tax-xatt u l-birgu mimli nies. Atmosfera kienet unika. Kien għad l-ewwel darba wkoll li kien għad li saret ir-rigatta tal-31 ta' Marzu. Billej. U inċerta il-birgu di kien għad rebaħ din it-tiġrija l-ewwel darba u l-ewwel darba li ntrebħet. Filgħodu però kien hemm xejdulu, kien hemm festa kbira oħra, il-Belt, bil-banet tal-armata u kollox, kien hemm ukoll Sports Day, il-Marsa, u fil-programm ta' dakinhar apparti daw kollha kien hemm ukoll soirée fil-teatru Wanwell, il-Belt, fejn sem kien ippresedut mill-President Anton Buttigieg dakinhar u kien hemm il-kap kmandant l-aħħar wieħed li baqa' tal-forzi Ingliżi u kien hemm serata komposta minn banet tal-armata tagħna, il-banda tal-armata u l-banda tal-inġinieri Ingliżi għamlu dana dal-programm. Il-bqija fil-Belt kien hemm ħafna kant, marċi, mat-triqat ukoll, ħafna nies il-Belt u tfal ukoll. Jien kelli l-okkażjoni li dak iż-żmien kont membru tal-Aesthetics Board u miegħi kien hemm ukoll Tony Agius, l-iskultur. U rajna kif se jsir dan il-monument biċċa fil-sens li Tony kien jipprepara xi buzzetti tiegħu u jmur għand minn tofu ma jaċċettomlux. Ġejju sejjer fihom. Mbagħad sintendi jiena kont qed nara x'qed jiġri wkoll fil-post il-birgu, kont immur il-birgu. Kienu jaqtaw il-ġebel mill-barriera ta' Żuta li taħbat wara s-Siġġiewi u l-Rabat l-hemmhekk u kienu jġibuhom hekk u jibnuhom insomma. Tony allura ma stax jifhmu lill-Perit Mintoff, imma fl-aħħar insomma ftehmu u għamlu dak il-monument li mħarbat apposta biex jindika li triq ma kienx faċli sakemm wasalna għall-għan. Jum il-ħelsin kien il-pass, il-konklużjoni tal-indipendenza. L-indipendenza kien konna fuq il-karti indipendenti. Malta ta' farsi kienet indipendenti. Għaliex il-port kien fidej l-Ingliżi. L-aeroport fidej l-Ingliżi. Ħafna territorju minn Malta fidej l-Ingliżi. Il-Malti ma stawx jidħlu.